4 ta' Settembru, Santa Rosalija ta' Viterbo, Verġni u Eremita, għexet bejn l-1234 u l-1252. Alla Loli għamel affarijiet meraviljużi ma' Santa Rosalija ta' Viterbo. Jidher li l-ġenituri tagħha tawa dan l-isem b'ispirazzjoni divina għax kien simboliku għal ħajja kollha tagħha. Tul ħajjitha hija infetħet bħal fjura li tfewwaħ il-ġnien tal-Knisja u fl-isbaħ ta' żużitha ittieħdet biex tiġi mħawla fis-sema. Qabel ma kienet kapaċi titkellem, Santa Rosalija ippruvat tippronunzja l-ismijiet ħelwin ta' Ġesu u Marija. U hekk kif kienet għadha qed titgħallem timxi, talbet li tittieħed il-Knisja u f'postijiet oħra għall-kwiet biex titlob. Kienet tisma' b'attenzjoni kbira diskorsi reliġjużi. Meta kellha biss 3 snin, għall-Lawrija kemm hu kuntent biha mod l-aktar ħelu. Waħda mit-tzijiet tagħha mietet. Tal-familja kienu bil-wifqa madwar it-tebut jibkuha. Rosalija tant għanqlet quddiem in-niket tal-qaraba tagħha li marret ħdej it-tebut, olliet għajnejha lejn is-sema u talbet fis-silenzju. Imbagħad poġġiet idejha ċkejknin fuq il-ġisem tal-katavru tat-tzija u sejħitilha b'isimha. Il-mara mejta fetħet immedjatament għajnejha u ħadnet lin-neputija tagħha li qajmitha għal ħajja mill-ġdid. It-tifla kienet tiġiha ħniena kbira mill-foqra. Dejjem ippruvat twarrab xi ħaġa tal-ikel biex tagħtiha lilhom. Ġurnata waħda, meta telqet mid-dar b'xi ħobs fil-fardal tagħha, iltaqat ma' missiera li staqsija x'reġgħet kienet qed iġġorr. It-tifla imbeżża fetħet il-fardal tagħha u fih kien hemm ward ifuħ. Meta kellha 7 snin, Santa Rosalija irtirat f'ċella żgħira fid-dar ta' missiera. Kien hawn li għaddiet kważi ħajjitha kollha fil-kontemplazzjoni u fil-pratika ta' penitenzi rigorużi. Hija talbet ħafna għal konverżjoni tal-midinbin. Sa dan it-tant il-mulej kien qiegħed iħejja għal missjoni straordinarja. Santa Rosalija kien għad ma kellix 10 snin meta l-Verġni Mbirka Alla tagħta l-istruzzjonijiet biex tingħaqad mat-Terza Ordni ta' San Franċisk. Ftit wara, il-mulej derilha fuq is-salib, liebes il-kuruna tax-xewk fuq rasu u b'bosta demm iċarċar mill-feriti tiegħu kollha. Santa Rosalija inħasdet b'din id-dera u bdiet tgħajjad: "Mulej tiegħi, min ġabek f'dan l-istat?" Il-mulej wieġeb: "L-imħabba tiegħi, l-imħabba profonda tiegħi għal bnedmin għamlet li dan." "Imma," staqsiet Rosalija, "min taqbek u mliek bix-xewk b'dan il-mod?" "Id-dnubiet tal-bnedmin għamlu li dan," kienet ir-risposta tal-mulej. "Id-dnub, id-dnub," għajtet il-qaddisa u qabdet tifraġella lilha nnifisha biex tagħmel riparazzjoni għad-dnubiet tad-dinja. Permezz ta' ispirazzjoni divina, Rosalija mbagħad ħadet salib f'idejha u bdiet tiela u nieżla bih fit-toroq u fil-pjazzezz pubbliċi tal-belt tagħha u tgħid lin-nies dwar it-torturi terribbli li sofra il-mulej tagħna u dwar il-kruwa tad-dnub. U kultant żmien baqgħet toħroġ mis-solitudni tagħha biex tħeġġeġ lin-nies jagħmlu penitenza. Il-belt ta' Viterbo li kienet tappartjeni l-istati papali kienet kontra l-awtorità tal-Papa, in-nuqqas ta' rispett għar-reliġjon u id-degradazzjoni morali kienu l-ordni tal-ġurnata. Imma l-pritki ta' din il-missjonarja żgħira kellhom riżultati tal-aġeb. In-nies kienu jinġabru bil-folol biex tismagħha. Il-ġebla li fuqha kienet titla derettila fil-arja u iż-żagħżugħa żammet fuqha b'miraklu, fil-waqt li kliem jaħraq baqa' ħireġ minn xoftejha. Il-parti l-kbira taċ-ċittadini aċċettaw li jagħmlu penitenza u li jerġgħu lura faqda mal-Papa.
fil-waqt li Santa Rosalija u l-ġenituri tagħha ġew eżiljati minn Viterbo mill-awtoritajiet ċivili. Ir-riżultat kien li issa kellha bosta ħidmiet x'tagħmel. Soriano u wara Vitor Ċanu il-predikazzjoni tagħha kellha l-istess riżultati mbierka. F'dan tal-aħħar Saħħara għamlet ħafna ħsara lill-abitanti. Rosalija inkwetat li wara t-tluq tagħha din il-mara kienet se terġa' tħassar il-ġid li jkun sar hemmhekk. Għalhekk xtaqet il-konverżjoni tagħha. L-isforzi inizjali ta' Rosalija fallew. Imbagħad il-qaddisa ġabret numru kbir ta' injam u poġġiethom fil-pjazza pubblika. Qabdet in-nar u telet fil-quċċata ta' dan il-munzell. Hija damet f'dan in-nar bil-fjammi jduru magħha għal 3 sigħat, tkanta u tfaħħar lill-Alla. In-nar ma milla l-ebda ħsara. Kien hawn li s-Saħħara intefet f'riġlejn Rosalija u ikkonvertiet sinċerament. Sa dan it-tant, l-awtorità leġittima tal-Papa kienet ġiet stabilita mill-ġdid f'Viterbo u Rosalija setgħet tirritorna. Issa kellha 15-il sena u kienet ħerqana biex tidħol fil-kunvent tal-Klarissi. Peress li ma kellha l-ebda dota, hija ma setax tidħol. Ma jimpurtax, qalet Rosalija. Intom mhux se tilqawni waqt li jiena ħajja, imma tirċevuni meta nkun mejta. Rosalija, flimkien ma' xi ħbieb li akkumpanjawha, inqataw għalihom waħedhom f'post il-bogħod min-nies bl-intenzjoni li jiffurmaw komunità. Madankollu l-awtoritajiet ekklesjastiċi ma approvawx il-pjan tagħha u għalhekk marret lura d-dar. Hija mietet sentej wara fid-dar ta' missiera, mimlija b'ħeġġa kbira li tingħaqad ma' Alla tagħha. Sentej u nofs wara l-mewt tagħha hija deret 3 darbiet lill-Papa Alessandru Erba li kien f'Viterbo f'dak iż-żmien u talbitu jitrasporta il-ġisem tagħha lejn il-kunvent tal-Klarissi. Meta seħħ dan skoprew li l-ġisem tagħha kien intatt u baqa' hekk sal-lum. Il-mirakli għadhom isseħħu b'mod kostanti sal-lum, mod speċjali minn min iżur il-qabar tagħha. Il-Papa Kallistu III ikkanonizza fis-sena 1457. Għalkemm il-ġilda tagħha hija skura, il-ġisem tal-qaddisa għadu flessibbli u l-organi interni f'kondizzjoni tajba. Fis-sena 1921 il-qalb tneħħiet biex titqiegħed f'relikwatorju għal proċessjoni u f'dak iż-żmien instabet perfettament intatta. Rosalija għexet biss 18-il sena, salvat il-kawża tal-Knisja u mietet qaddisa. Aħna ngħixu forsi ħafna itwal iżda bliema riżultat. F'kull minuta aħna nistgħu nagħmlu xi ħaġa għall-imħabba t'Alla. Il-ħin huwa flus u l-eku għal mod kif inkunu qdejna bih se jkun għall-eternità. Għandna naħluh u ma jkollna xejn x'nieħdu qlih minnu għall-eternità. Forsi hawn min jgħid li l-lista ta' qaddisin Franġiskani tidher li għandha pjuttost ftit irġiel u nisa li ma għamlu xejn straordinarju. Rosalija hija waħda minnhom. Hija ma influenzax il-papiet u r-rejiet, ma multiplikatx il-ħobb sal-imġewħin u qatt ma stabilixxiet l-ordni reliġjuża tal-ħolm tagħha, imma hi ħolqot post fil-ħajja tagħha biex fih tilqa il-grazzja ta' Alla u bħal San Franġisk qabilha rat il-mewt bħala il-bieb għal ħajja ġdida. Minkejja s-sempliċità tagħha, Santa Rosalija li kienet għadha adolescenti sabet il-gatt spiritwali li ixxandar il-verità lil politiċi ta' żmienha. Minħabba dan hija sabet ruħha f'diversi problemi mal-awtoritajiet. Iżda qalet
jien nagħmel dak li Ġesu qalli. Huwa diffiċli li wieħed jimmaġina li tfajla tiġi eżiljata mill-belt ta' Art Welida għax titkellem kontra l-uffiċjali politiċi, iżda dan kien eżattament dak li ġara lil Santa Rosalija. Ma kien hemm xejn f'Rosalija li kien jattira lejn l-attiviżmu politiku, iżda kienet żagħżugħa b'qalb mogħtija kompletament lil Kristu, u dan xi drabi iwassal lin-nies biex jagħmlu dak li hu immaġinabbli. Din il-qaddisa għexet ħajjita ix-xandar il-verità. Kienu x'kienu il-konsegwenzi, u konsegwenzi kien hemm. Illum, 4 ta' Settembru, il-ġurnata tal-festa tagħha, ejjew nitolbu l-interċessjoni tagħha għal dawk kollha li b'xi mod ġew emarġinati minħabba l-impenn tagħhom għall-verità. Santa Rosalija ta' Viterbo itlob għalina. Talba. Alla missierna, għall-imħabba tiegħek, Santa Rosalija tat kollox biex tiddedika ruħha għal ħajja ta' penitenza. Bl-għajnuna tat-talb tagħha għatina li nkunu nistgħu nimitaw il-mod ta' kif tat ħajjita għalik u għal ġid tal-proxmu, ħalli mbagħad immorru ngawdu il-milja tal-barka tiegħek flimkien magħha fis-sema. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.